Sakemm jibqa' mqarr vittma waħda tal-vjolenza domestika, qatt ma nkunu għamilna biżżejjed. Kien b'dan il-mod li mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela iddeskrivit il-bżonn ta' ħidma kontra l-pjaga soċjali tal-vjolenza domestika. Dan waqt il-programm Mawla l-ħamis fil-għaxija fuq Wan u li ddiskuta s-suġġett tal-vjolenza domestika. F'intervista mal-preżentatur tal-programm, Dr. Lidja Bela tkellmet dwar din ir-realtà li sfortunatament ħafna nisa u anke rġiel jesperjenzaw. Hija spjegat li sabiex dan jiġi evitat, trid tingħata l-importanza lill-indipendenza ekonomika sabiex din iġġib kemm lill-mara u anke lir-raġel aktar indipendenti. Kemm huwa importanti li l-mara toħroġ taħdem, kemm huwa importanti li mara tkun fid-dinja tax-xogħol li jkollha indipendenza ekonomika, għaliex nemmen li l-indipendenza ekonomika ġġib lill-mara wkoll ħilsa soċjalment u ħilsa wkoll minn problemi u mid-tbatija ta' vjolenza domestika. Dr. Bela ċċennat ukoll l-importanza ta' riċerka kontinwa fuq dan is-suġġett. Is-sena li għaddiet bħala parti mill-kampanja kontra l-vjolenza domestika u grazzi għal fondi li kienu ingħataw mill-Awtorità tat-Turiżmu fis-somma ta' 20,000, investejnihom f'riċerka li titratta l-vjolenza domestika. Fil-fatt hawnhekk Dr. Bela spjegat kif speċifikament ġie studjat xi wassal biex persuna tkun vjolenti fuq persuna li suppost tħobb. Tenniet ukoll l-importanza ta' twaqqif ta' taqsima kontra l-vjolenza domestika li toffri servizz speċjalizzat mill-Korp tal-Pulizija. Hija għalqet b'appell ta' mħabba biex din ir-realtà inkomplu nieqfula u nelbuha. Il-messaġġ għandu jkun wieħed ta' mħabba, illi min iħobbok irid juri imħabba lejk u l-ebda tip ta' vjolenza qatt mhi aċċettabbli. Importanti li dejjem nifqu lill-vjolenza domestika u nemnu fina nfusna u nemnu wkoll illi meta nitkellmu se nsibu l-għajnuna u se nsibu il-min joħroġna minn din is-sitwazzjoni.